Kienu 4 persuni li siltu f'Irkant tal-iskultura Speed ta' Antonio Sciortino. L-ewwel prezz mitlub kien dak ta' bejn 25,000 u 50,000 euro. Iżda r-riżultat tal-interess li kien hemm dan tela l-160,000 euro. Iżda kif dak li jagħmel l-offerta rebbieħa x'aktarx kien diġà beda jimmaġina fejn se jqiegħda, rappreżentant ta' Heritage Malta informa lil persuna li kien qed imexxi l-Irkant li l-Gvern kien se juża l-poter li ttieħ il-liġi biex jixtri l-iskultura. Dan biex titgawda mill-pubbliku fil-Mużew Nazzjonali. Huwa artist kbir, huwa kbir mhux għalina biss bħala Maltin, imma wkoll internazzjonalment. U l-valur tagħha għalina, speċjalment għalina huwa ta' barra minn hawn. Din l-iskulturi hija waħda mix-xogħlijiet ta' Antonio Sciortino meta kien direttur tal-Akkademja Britannika tal-Arti f'Ruma. Huwa ħadem għal żmien twil Ruma. Kien id-direttur ta' skola ġo Ruma u kellu l-istudio tiegħu ġo waħda mill-iktar toroq popolari f'Ruma fil-bidu tas-seklu 20. Vissima Via Margutta. Ġifieri żgur kien popolarissimu, kellu ħafna nies li kienu jixtru minn għandu, jgħamlu kommissjoni jgħidulu minn għandu, veri kienu nies kbar, popolarissimi. Fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti hemm ukoll il-mudell tal-ġibs li Antonio Sciortino nnifsu ġab minn Ruma wara t-tieni Gwerra Dinjija. Aħna fortunati ħafna għax fil-1947, fil-1947, irċevejna donazzjoni minn għandu stess, ġifieri tissejjaħ il-Sciortino Bequest. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici wkoll esprima sodisfazzjon għal dan l-akkwist. Bonnici qal li f'sena fejn qegħdin iċċelebraw diversi festi nazzjonali dan kien l-isbaħ rigal li seta' jingħata lill-poplu Malti.